Maria Ceții, u Catania, ce fai u Capurro, Gerardu u Fidil, Acursiu u Alan, Lis of Portelleu, Lis of Garia, ni tolbog f'danilej talej din tana, is-saħħaħ li jillum id-dufija ta' kelmti bil-qawwa tal-kelma talla. Ħsitti jgħu li l-dawn li bħali u mawlidek nara f'nurihom, illi għandna hawnhekk tempju ġol-ieħor f'dan it-tempju ta' San George, San George u tempju. Ilmu li Alla, labidu ma għandu u lanqas tmiem, u ta' kobor li ma jitfissirx malajr fi kliem il-bniedem, la moħħna ma hu se jlaħħaq ma' dik l-immensità ta' kobor u lanqas id-dinja kollha kemm hi ma tista' tesgħu. Għalhekk aħna li għandna xi ħjiel ta' ġmiel u ta' kobor ukoll fil-palazzi ta' Stanio u Xombrun nistaqsu Alla li mbierek fejn joqgħod. U naslu biex nifmu għall-inqas illi daru tinsab band oħra huma palazzi u ġonna li ma jkejjilhom ħadd. Lil misħab lil nil-likħal tal-firxa ta' snewit, mhuwiex tal-biraħ, u jammar fil-beraħ blaqis ta' baħar dawl li jisboq mhux biss lil ta' dawn il-linef ta' kristall mill-ifjen, imma saħal sitra lil ta' nirin ix-xemx maħnuqa minnu. U anġ li ma tpinġihomx bħal dawn ta' darmanin. Huma l-ispirti ħilsa li bl-intuizzjoni tagħhom jifmu xi tkun ir-rida tagħha u lilu jaqdoħ bil-ħeffa. U l-bniedem ħolqin tiegħu xejn inqas, il-bniedem iħoss il-kalamita tal-imħabba tagħha u jinġibed leħ bil-forza tal-attrazzjoni ta' natura tixbaħ lil tiegħu divine consortes nature. Taħsew li il-bniedem mhux dejjem bil-aqal, mhux dejjem bħal San Giorgio iż-żagħżugħ qaddisu ħieles, ġilli jitfixkel mitluf xi interessi fira li jaħsibhom xi allat sa ma jitgħallem spejjeż tiegħu malli jibda jduq l-imrar tan-nuqqas ta' biberija ma' Alla. Għaliex? Għax il-bniedem iħobb jitwennes. U Alla u għalih ma ngħidx biss ħajt ta' kemm imma sur ta' qawwa. Nasal għal daq stant biex nifhem illi Alla li nbierek daqshekk iħobbna li jistidelu ruħu bidejh biex jinżel jammar hawn fostna u l-bniedem min-naħa tiegħu ikun imxenna għat-twettieq ta' dan il-misteru kbir ta' Alla magħna.